Insabiha, o malta tana. Mux għax malta nfaħrek jien. Semmik id-dinja kollha. Marrux mielek kull imkien. Imotija bl-isbaħ sema. L-ona daw li x-xemx ta' tik. Ma x-xawtekx. Bihlewa s-saħnek. Ġiet iġġib lewt għawik. Fik il-bar li l-ħat ma jikser. Meta x-xemx ta' dilek bejt. Ma jieġiċi nartu s-sena. Illa ma jisaħnek xiftit. U l-artijak, kull ma tagħmel, kollu tajjeb, kollu bni. Ġewwa bliethom il-flok tiegħek jixtiequ ħwiss barranin. Illi l-ġid bil-wiss ta' tiegħna għaluħ fl-ibad zminijiet. Fil-li taħti għat li zaħira tisbuq il-bosta artijiet. Kull tifħir u gżira mbirka. L-orif semmewk, kidbuk, għall-insiġ dejnu liedek. Elfejsenilu tuħruk. Li maħħġa li fik timbet. Tiba u benna ma turiġ. Illa rinġa, il-frawla tijak, min fil-dinja ma jisannix. U xinajt fuq l-asel tijak. Li ma b'nidem ma jifaħrux. Jekk iddur id-dinja kolla, oħla minnu ma jisibux. Fik il-qronfla, fik il-warda. Biex tħawilhom l-anġ li ġiet. Imkien ġmielhom, imkien bħalhom. Jom riħa ta' smewwiet. Ġewwa fik u gżira tagħna. Li fitlewwa ma tidhirx. U kif le? Jekk ismek? Ismek? Li fil-qasel ma jfissirx?